Mara Somala kellha tinġib Malta wara li ttellat b'helikopter minn vapur tal-merkanzija. Fuq il-vapur kien hemm mijiet ta' immigranti li kienu salvati ftit bogħod mill-kosta Libjana. L-awtoritajiet Taljani sejħu għall-għajnuna ta' Malta wara li saħħet il-mara bdiet sejra lura. Kelliem għall-forzi ta' Malta ikkonferma li l-mara tinsab rikoverata fl-isptar Mater Dei wara li tniżlet b'helikopter Taljan fil-helipad tal-isptar San Luqa. Din l-operazzjoni kienet waħda biss minn ħafna li seħħew fl-istess ħin minn dajjes militari Taljani. Il-Patrol Boat P51 tal-Forzi Armati ta' Malta qed tikkoordina ma' Ruma fil-ħidma ta' salvataġġ, iżda x-xogħol kollu qed isir taħt il-kappa tal-Frontex. Bosta vapuri tal-merkanzija kellhom jiddevjaw ir-rotta biex jgħinu immigranti qrib il-kosta Libjana. Bejn nhar il-ġimgħa u nhar il-Ħadd aktar minn 5600 immigrant ġie salvat u sa nhar it-tnejn wara nofsinhar kien hemm mal-1000 oħra li kien għadhom fil-baħar. Kelliem għall-Forzi Armati ta' Malta konferma li m'hemmx indikazzjoni li dawn il-persuni se jinġibu Malta. Il-ħadd biss it-Taljani salvaw 26 dgħajsa b'immigranti abbord. It-temp bnazzi qed jinkoraġġixxi li vjaġġar mill-bliet ta' mal-kosta Libjana. Fuq mezzi ta' xandir internazzjonali, gwardji Taljani tal-kosta huma kwotati jgħidu li 9 migranti tilfu ħajjithom wara li dgħajsa b'150 immigrant abbord inqalbet 80 mil bogħod mill-kosta Libjana.